Ġili kollok inkwiet li forsi għandek ħafna responsabilta bla li Żgur ħafna responsabilta. Ħafna. Ġili tibża li forsi ħadd żball li. Li żball dejjem F'dan il-każ ma stajx nieħu żball f'dan tant tagħmel xogħol fih. Li noqgħod attentissimu jien ma noqgħodx ma nippreżentax xhieda. Jekk ma nkunx ċert milli qed nagħmel biex ngħidlek. Kemm fih stress imma x-xogħol li kellek? It is very stressful għax inti l-ħin kollu għaddej lejlu nar. F'dan il-każ qedlek dawn plezzin għaddej. Plus il-każijiet l-oħra li qed jippajljawlek ġifieri. Ġifieri tinsaqsik, ġifieri meta tajt għaddej lejlu nar għax huma affarijiet li l-ħin kollu jibqgħu ibernu f'moħħok. Jibqgħu ibernu plus li għandek każijiet oħra li ma tistax tieqaf tittaħħaq il-każijiet l-oħra plus li tittaħdem fuq dan il-każ. U tkun tħoss responsabilità li dax xogħol tagħmlu. Bil-fors, tittamlu jew tagħmlu sew jiena bniedem li jew ħanagħmel ħaġa sew jew ma nagħmilha xejn. F'liema punt iddeċidejt għax inti tħalt fl-81 mal-forensika kważi mhux biżball li m'għax dik l-unika għażla li kellek. Ma kellix alternattiva. Però f'xi punt donnu isek li mbagħad l-affarijiet tajt li din ħajtek. L-affarijiet mbagħad jibdew sejrin jidħol din il-każijiet, jibda jkollok il-każijiet il-qorti, you're entrenched fis-sistema. Ma kien hemm punt li għad joġobni da. Toġobni joġobni da. No, bqajt sejjer normali mbagħad. Għax tinsiex inti tinqabad mbagħad fin-nassa tal-qorti. Li tagħmel x'tagħmel jiġifieri. Jekk inti kont qiegħed espert tal-qorti, il-każijiet tal-qorti ma jsirux illum jew għada, ġiet li tiġi mressaq il-qorti biex tixtati xhieda sentej 3, 4, 5 snin wara. Għandi każijiet anke 20 sena wara, ġejt. Jiġifieri ma tistax titlaq mix-xogħol. Imma bqajt Anka biex tirtira mix-xogħol ukoll problema x'an wara li tirtira tibqa' tiġi maħija ġorda. Ħatibqa' tiġi msejja. Tiġi msejja. Pero għajr il-fat li nqbad f'din inti semmejta. Batiċi. Imma għajrek, kien hemm momenti fejn kont tajt, dan il-xogħol qed tagħtini sodisfazzjoni. Jogħġobni, jiena kapaċi fiha di u nista'. Ix-xogħol kien qed jagħtini sodisfazzjoni, speċjalment meta bdejt każijiet kbar, kont nikkonsulta wkoll ma' esperti barra minn Malta, ma' xjentisti oħrajn barra minn Malta, speċjalment mal-Metropolitan Police, il-Lambeth North, il-Laboratorju Forensiku tal-Pulizija tal-Metropolitan, l-Ingliża. Konti konsulta mal-fejt dokumenti, konti konsulta mal-laboratorju il-Home Office Laboratory ta' Birmingham, li huma speċjalizzati fuq dokumenti. Fejn f'każijiet oħrajn konti konsulta ħafna wkoll mal-Bundeskriminalamt il-Ġermanja, kien għandhom laboratorju kbar immens Wiesbaden. U Bundeskriminalamt hija istituzzjoni għandha madwar 20,000 xjentist. U jiena waħdi kont jew l-iktar mbagħad bdejt indaħħal xi ftit nies miegħi. Ma kellek aċċess għal dak li kien il-vanguardja tax-xjenza forensika ta' dik il-ħabta. Eżatt. Kien mument eċitanti Skur ħafna. U peress li jiena fix-xogħol tiegħi kont waħdi għall-ewwel u mbagħad bil-mod il-mod bdejt indaħħal xi nies. Ridt bil-fors insir espert ta' kull section li nagħmel. Jekk dem, jekk esplosivi, jekk handwriting. Ma kienx hemm ħadd ieħor biex jagħmilha, bil-fors rid nispeċjalizza jien. Kont naqra ħafna, kont indaħħal ħafna magazines tal-forensika, kont twice, 3, 4 times a year, kont immur Metropolitan Police jew inkella l-Bundeskriminalamt u nikkonsulta ma' xjentisti oħra hemmhekk. Kont taqsam il-każi tiegħek magħhom. Naqsam il-każi tiegħi magħhom u nikkonsulta magħhom speċjalment fejn jidħlu handwriting, fejn għall-ewwel ma kellix daqshekk expertise, mbagħad bdejt nikkonsulta u niċċekkja li x-xogħol qed nagħmlu tajjeb. I had a second opinion from the best scientists li jeżistu fid-dinja dak iż-żmien. U meta darba minnhom kont mort il-Bundeskriminalamt wara li dort is-sezzjonijiet differenti. Ġejt informat li l-head tal-Bundeskriminalamt, Professor Kuba, kien xtaq joħroġni għall-ikel fil-għaxija. U ħadni f'restorant, għalli Dottor Abela Medici, għalli mill-informazzjoni li għandi minn għand in-nies tiegħi kollha mis-sezzjonijiet kollha differenti, għalli tidher li għandek expertise in all these fields.
Għalli you're better than me, għalli you should be in my place. Only, u kellu salarju daqsi, xu kelli salarju zaħir. Mizeru. Mizeru. Mela, tlaqna?